Fil-klassi jkollna ħafna sħana xi noħroġ barra fil-kurutur, nibda nibżalħaq bad nirieħ bil-kes ħalli jkun hemm. Illum nafu li l-irjieħat huma kkawżati minn virus. Jiġifieri biex inti timrad b'riħ, trid tkun għandej xi ħadd li fil-verità kellu virus. Jista' jkun illi għandna din l-idea illa li fix-xitwa ġeneralment biex insaħħnu d-djar tagħna kemm jista' jkun inżommu l-eluq. Ovvjament insaħħnu, il-kamra tisħon u dak li jkun meta joħroġ minna li jkun qabdu r-riħ għax ħareġ mill-misħana l-bart. Ma fil-fatt biex wieħed jimra trid ikun ħdej xi ħadd li fil-fatt kellu riħ. Kif smajna r-riħ jiġi kkawżat minn virus? Dan il-virus jittieħed meta xi ħadd ħdejk li jkollu dan il-virus jatas, jisol jew jitkellem. Anke jekk immissu ma' din il-persuna jista' jkun li l-virus jinxteret. Huwa faċli li l-virus jinxteret. Meta wieħed ikun marid, ikun qed jieħu nnifsijiet illi fihom dan il-virus, u ovvjament jekk aħna nieħdu n-nifs tagħna viċin ta' xi ħadd li jkun infettat, hemm ċans li jekk ma nkunux intqajna ma' dal-virus qabel f'ħajjitna, jiġifieri nkunu protetti minnu għax diġà ħadnieh qabel, hemm ċans li d-darba jaqbadna eżattament dan l-istess riħ. Importanti li jekk nafu li xi ħadd huwa marid, nippruvaw nevitaw li noqogħdu fil-viċin u kemm jista' jkun nippruvaw dak li jkun nispjegawlu li jrid jekk jista' jkun jilbes maskla, jekk jatas u jmiss il-liquid ġejjin mill-imnieħra u mill-ħalq, jaħsel idejh sew. This is basic hygiene bażikament. Peress li dan il-virus jinxteret, tfal ta' anqas minn 6 snin huma l-aktar suscettibbli li jaqbadhom riħ. Kif nistgħu nagħlmu lit-tfal tagħna dwar kif għandhom jipprevenu minn dan il-virus? Kif ukoll x'għandhom jagħmlu biex huma stess ma jxerduhx meta jkunu morda? Ovvjament jiddependi ħafna mill-età tat-tfal tagħna, ovvjament. It-tfal żgħar huwa impossibbli li tispjegalu. U fil-fatt huma tfal żgħar nett li jmorru il-child care u postijiet oħrajn fejn ħajkun hemm tfal fil-viċin ta' xulxin u x'aktarx li jkunu morda f'da żminijiet. Però kif it-tfal jitfarfru jkollhom dawk il-4-5 snin se tispjegalhom biex jekk xi ħadd qed jatas provaw nevitaw, provaw nagħlmuhom jaħslu jdejhom sew, jaħtu ħalqhom meta jisolu jew jazzu. U kemm jista' jkun jekk jħossuhom morda jipprova jevitaw illi jmissu lil ħadd ieħor jew affarijiet ta' ħadd ieħor. Peress li riħ ikun kawżat minn virus, l-ebda mediċina ma tkun effettiva. Infakru li l-antibiotiċi jikkumbattu biss infezzjonijiet kawżati minn bakterja. Allura x'nistgħu nagħmlu biex intaffu s-sintomi tal-irjieħat, b'mod partikolari fit-tfal iż-żgħar? L-iktar ħaġa importanti hu li nużaw il-mediċina paracetamol. Paracetamol hija mediċina li ġielna nħossuna aħjar, hija mediċina li tniżżel id-deni, jekk dak li jkun ikollu d-deni, tneħħi l-uġigħ, bħal pereżempju meta jkollok griżmejk juġawk jew il-widnejn juġaw. Affarijiet nistgħu nagħmlu li nżommu ruħna sħan, nilbsu sew, kemm jista' jkun nużaw saline u suction biex nżommu l-imnifsejn notfa, tinsewx li t-tfal żgħar ma tantx jafu jissoffjaw, jiġifieri jkunu rridu ngħinuhom billi nużaw sprays tilma bil-melħ u wara inneħħu dak li jkunu sprejjajna plus il-ħmiġ li jkun hemm qabel. Tikka aktar dwar saħħtek. Nafu kemm fiha benefiċċji id-dieta mediterranja. Jidher li tfal li jiklu ħafna frott, ħxejjex, kif ukoll jikkonsmaw iż-żejt ta' żebbuġa għandhom inqas riskju li jibdew ibatu bl-ADHD u bi problemi oħra ta' imġiba. Kienu ħafna l-istudji li sabu rabta bejn ix-xaħmijiet omega 3 u l-problemi ta' imġiba. Jidher li ħut pas-salamun u t-tonn jgħin biex jitbiet ir-riskju ta' dan il-kundizzjonijiet. Flimkien mal-ħut, tajjeb li wieħed jinkoraġġixxi il-konsum tal-laħam ta' tjur. Grupp ta' riċerkaturi Amerikani qalu li l-edukazzjoni hija l-qofol ta' kollox, fejn issuġġerew li l-ġenituri jingħataw pariri dwar kif għandhom jippreżentaw din it-tip ta' dieta lil uliedhom. Parir ieħor lil ġenituri jitratta l-importanza li t-tfal jitrabbew f'rutina, ħalli bekk ikun aktar faċli
li jidraw ikel sustanzjuż. Barra minn hekk jirrakkomandaw li anke fil-ħwienet dawn il-prodotti jitpoġġew f'postijiet prominenti. Tikka aktar dwar saħħtek għada.